Il-bieraħ il-Kap Nazzjonalist Alex Borg ikkonferma li m'għandux idea ta' kif jaħdmu l-finanzi tal-pajjiż u ħareġ b'gidba sfaċċata li l-Gvern żied id-dejn biljun euro f'xahar. Dan qalu l-Partit Laburista fi stqarrija b'reazzjoni għal dak li qal il-Kap Nazzjonalista illi bih ikkonferma li mhux biss ma jafx x'inhu fiscal forecast imma wera li anke l-istatistika tad-dejn nazzjonali qed iħawwad. Borg sostna li żdied id-dejn nazzjonali billi kwota statistika maħruġa mill-Bank Ċentrali Ewropew. Skont Alex Borg, din hija l-miżura tad-dejn nazzjonali li m'għandunax li din hija miżura mhux konsolidata. Issa kif tispeċifika li Eurostat il-miżura tad-dejn trid tkun konsolidata. Il-Partit Laburista silet ukoll kwotazzjoni mill-Eurostat li tiddefinixxi kif id-dejn tal-Gvern għandu jkun it-total tad-dejn gross konsolidat b'valur nominali li jkun ġie reġistrat fl-aħħar tas-sena dan skont id-definizzjoni maħruġa mir-regolamentazzjoni tal-Kunsill. Allura biex wieħed ikun jaf kemm verament huwa dak l-ammont li l-Gvern għandu verament jagħti u wieħed jikkonsolida d-dejn u tneħħi minnu dak li huwa f'idejn il-Gvern stess, stqar il-Partit Laburista. Alex Borg allura jew ma jefhimx lanqas il-bażiku tal-finanzi pubbliċi għax ma jafx id-definizzjoni uffiċjali ta' kif jitkejjel id-dejn jew inkella hija tal-darb'oħra jikdeb u jipprova jidħak bin-nies. Borg gideb ukoll meta qal li l-Gvern ta' istruzzjonijiet lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika biex ma jippubblikax stqarrija fuq l-andament tal-Fond Konsolidat f'April, statistika li m'għandax taqsam xejn ma' dak li kwota u l-bieraħ. L-NSO b'mod indipendenti u min jeddu ippubblika Press Information Notice fejn sostna li d-deċiżjoni biex tiġi posposta l-istqarrija fuq il-Fond Konsolidat kienet minħabba jum ir-riflessjoni. Hawn itqal kif l-NSO ħadet din id-deċiżjoni b'mod indipendenti mill-Gvern kif dejjem tagħmel fi kwistjonijiet statistiċi. Il-Partit Laburista temm jgħid li Alex Borg ma jafx il-bażiku jekk Alex Borg ikollu f'idejh il-budget tal-pajjiż ma jkunx kapaċi jwettqu għax manki fhem konċett sempliċi bħal dak tal-bżonn li tikkonsolida d-dejn. Mhux tab xejn preżenta manifest elettorali mimli żbalji, mhux tab xejn ma tistax taftaħ.